Nistennew li jiġu implementati mill-aktar fis possibbli r-rakkomandazzjonijiet ta' rapport Moneyval, dawk tal-Kunsill tal-Ewropa kif ukoll li jintemmu b'mod sodisfaċenti inkjesti li jkunu verament indipendenti fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u fil-każijiet tal-korruzzjoni. Mhix xi dikjarazzjoni tal-Oppożizzjoni iżda stqarrija maħruġa mill-industrija tal-gaming f'pajjiżna fid-dawl tal-aħħar żviluppi politiċi. Il-kelliema wissew ukoll li din l-industrija tiddependi kompletament fuq l-istabilità u fuq il-ħarsien tas-saltna tad-dritt fil-pajjiż. L-assoċjazzjoni IGEN li tirrappreżenta lill-industrija qalet li l-avvenimenti tal-aħħar jiem u ġimgħat ikomplu jżidu ma' tħassib tal-industrija tal-gaming li topera minn pajjiżna. L-industrija tal-gaming it-tieni l-akbar industrija f'pajjiżna u tissarraf f'aktar minn 13% tal-GDP ta' Malta, bil-biċċa l-kbira tal-kumpaniji tal-gaming ikunu reġistrati pubblikament u jaħdmu fis-swieq internazzjonali taħt rekwiżiti rigorużi tal-liċenzjar. L-istqarrija temm li l-missjoni tal-assoċjazzjoni hi li tagħti vuċi komuni lill-industrija u sabiex iġib bidla pożittiva fl-ambjenti li fihom topera. Is-settur tal-gaming kien wieħed mis-setturi innovattivi li introduċa Gvern Nazzjonalista fl-aħħar leġislatura tiegħu u li sar wieħed mill-pilastri tal-ekonomija Maltija.